Fl-aħħar 3 xhur tas-sena li għaddiet, Malta kellha t-tielet l-akbar żieda fl-offerti ta' xogħol, job vacancies, minn fost il-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea. Imqabbel ma l-istess perjodu s-sena li għaddiet, ir-rata tal-postijiet tax-xogħol vakanti żdiedet fi 22 pajjiż Ewropew, baqgħet stabbli f'4 pajjiżi u naqset f'4 pajjiżi oħra. Iċ-ċifri tal-Eurostat juru li minkejja li pajjiżna kellu fost l-ogħla rati ta' tkabbir fl-impjiegi fl-Unjoni Ewropea, 1.8% tal-postijiet tax-xogħol f'pajjiżna kienu vakanti bejn Ottubru u Diċembru. Fl-istess xhur tal-2017, 1.1% biss kienu vakanti. Dan ifisser żieda ta' 0.7%. Dan meta f'pajjiżi Ewropej iż-żieda fil-postijiet tax-xogħol kienet inqas jew ma kienx hemm żieda jew saħansitra naqas l-ammont ta' postijiet tax-xogħol vakanti. Fil-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea, 2.3% tal-postijiet tax-xogħol kienu vakanti. Żieda ta' 0.2% li huwa inqas minn kemm żdiedu l-postijiet tax-xogħol disponibbli f'pajjiżna. L-employers f'Malta fil-qasam tal-manifattura u l-kostruzzjoni kellhom żieda fl-offerti ta' xogħol minn 0.8% fl-2017 għal 2% fl-aħħar kwart tas-sena li għaddiet. Dan fil-qasam tas-servizzi wkoll li kellhom vacancies ekwivalenti għal 2%, jiġifieri d-doppju tal-ammont fl-Italja. L-uniċi żewġ pajjiżi li kellhom żiediet akbar fl-offerti ta' xogħol kienu r-Repubblika Ċeka u l-Awstrija. Min-naħa l-oħra dawk il-pajjiżi li l-iktar li naqsu l-vacancies kienu l-Estonja, l-Irlanda u l-Kroazja. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.